Meta kienet josem fil-Breakfast News ta' One l-avukat Chris Cilja qal id-distributuri tal-gass ser ikunu qed jiġu affettwati ħażin biż-żidiet fil-prezzijiet tal-gass. F'erba' snin il-prezz ta' ċilindru tal-gass ta' 12 kilo li huwa l-aktar ċilindru komuni u popolari mal-familji Maltin dan ser ikun ola bi 3 darbiet. Realment id-distributur ma jħux pjaċir b'dawn iż-żidiet għaliex at the end of the day il-konsumatur se jiġi l-konsumatur u bir-raġun se joqgħod dejjem iżjed attent fl-ammont ta' gass li huwa jikkonsma. Fl-istess ħin qal Chris Cilja d-distributuri tal-gass kellhom jibqgħu jagħmlu tajjeb għaż-żidiet fil-prezzijiet tal-fuel illi tant jiddependu minnu. Illi ma ninsewx illi għandu wkoll l-ispejjeż tan-negozju tiegħu illi għadhom kemm żdiedu bl-effett taż-żieda l-oħra li kien hemm riċentement il-prezz tal-fuel għaliex id-distributur naturalment il-materja prima illi juża l-iżjed hija effettivament il-fuel li jitfa' fit-trak tiegħu biex idur minn triq għall-oħra ħalli jiddistribwixxi l-gass. L-avukat Chris Cilja spjega li dawn iż-żidiet ser ikunu qed joqtu mhux biss lid-distributuri imma anke lis-sewwieqa tal-minibuses. Dan huwa settur ieħor li l-avukat Chris Cilja jirrappreżenta. Huwa qal li żidiet fil-prezzijiet tal-gass u l-fuel qed ikomplu jimminaw il-kompetittività ta' pajjiżna u fl-istess ħin jaqsu lill-konsumatur illi finalment irid ikunu li ġor il-pis ta' dan kollu. Allura għandek ukoll dal-effett li sa jkompli jakkes lid-distributur sa jkompli ipoġġi lid-distributur f'pożizzjoni iżjed prekarja.